Il-poeta Mariano Vella ħaddem il-lingwa b'attenzjoni kbira sabiex jistħarreġ temi sara u mistiċi. Fir-rokna li jmiss se nlaqgħukom mal-Professur Bernard Micallef sabiex insiru nafu aktar dwar dan il-poeta. Wieħed mill-aspetti l-iktar interessanti ta' Mariano Vella huwa il-mod kif jiddubita mill-espressjoni tiegħu stess. Fil-poeżiji tiegħu ġabriet sħaħ ħafna kotba, jgħid illi mhuwiex jistqar dak illi huwa imblukkat ġo fih. Għandna ħafna espressjonijiet tiegħu illi jesprimu din il-frustrazzjoni bil-kelma. Taħwit jgħidu x-xuftejn jgħid darba minnhom, darba oħra fommi jmut qabel il-lissen damma kliem. F'poeżija oħra jgħid ġenna ta' kliem ġo sidri li jasal sa xoftejja. Dbatija biex inlislu u demma fuq għajnejja. Bħalissa għaddejja ħemda sfiqa qed tiksil wiċċ tal-art u kollox tgeddes ġewwa bħal donnu ħassil bart. Ngħidlek kollox qabel jisbaħ, issa m'hawnx il-ħoss tar-rieħ. Ngħidlek kollox kelma kelma u nistrieħ. Ngħidlek kollox qabel jisbaħ, issa sew għax waqa' skiet. Leħni jidwi waħdu, lin mill-wiet. Huwa sorprendenti għaliex il-poeta l-odda tiegħu hija l-kelma. Dan huwa poeta li qed juża l-elokwenza poetika biex jgħid illi ħafna mill-kliem li kellu jgħid ma xirifx jgħid pereżempju, ma ħaritx minnu. F'poeżija oħra kelma l-indirizz lill-arrej jistqar kontinwament li ma jistax ikellmu dak il-ħin. Ejja nimmaġinaw poeżija li jinħin kollu qed tgħidlek ma nistax inkellmek, erġejja darb'oħra. Imma hemm raġuni għaliex Mariano Vella jgħid illi l-kelma ma qditux. Ir-raġuni hija r-rivelazzjoni spiritwali. Ħafna mill-poeżija tiegħu hija fil-fatt mumenti apokalittiċi, mumenti li fihom hu ħass li qed jara viżjoni. Jenħedu eżempju poeżija partikolari, 6-6, li fija jiddeskrivi din is-sħaba gawwi, ma jgħidx qata gawwi, jgħid sħaba gawwi, li 6-6 qiegħda risqa lejn l-art u mbagħad ikompli jgħid u tħalli ġmiel ta' dellijiet fuq dilja nixfa. Jistqarru wkoll f'dil poeżija li iktar ma jola dal-gawwi iktar jibki. Mbagħad jagħti raġuni kemm xi assurda, jgħid għax m'għandux saqaj huwa gawwi mweġġa. Aħna nafu li l-asfur itella saqajh waqt it-titjira. Imma dal-asfur qatt ma jasal l-art. Dan huwa asfur li fl-istess poeżija huwa deskritt bħala dik il-ħlejqa li f'għajnejha għandha biża' li elm tagħha m'hawn imkien, sinjal tagħha m'hawn imkien. X'inhu dal-gawwi? U x'għandu x'jaqsam mal-kelma li l-poeta ħass illi ma jistax jgħid. Huwa gawwi allegoriku. Huwa gawwi li daqskemm huwa affaxxinanti fit-titjira tiegħu, huwa wkoll sħaba u jħalli d-dell. Imma d-dell għal Mariano Vella huwa ġmiel għaliex? Għaliex dal-gawwi jirrappreżenta r-ruħ li fil-ġmiel tat-titjira tagħha hija wkoll dejjem itturmentata. Dejjem trid tgħaddi mid-dell. Mariano Vella għalih l-ispirazzjoni spiritwali kienet toħroġ biss mit-turment, mid-tbatija. Allura għalhekk il-gawwi iktar ma jola aktar jibki, it-trionf tiegħu huwa t-telfa tiegħu bħal bniedem spiritwali li jħossu limitat ma jistax jesprimi l-viżjoni reliġjuża tiegħu, imma f'dit telfa, f'dil frustrazzjoni għall-inqas qed iġarrab l-ispirtu tiegħu. Nibża li qaskiet u d-dawl tat-tama jnin sa ma jintemm u tkun għalija lejla ta' dlam mistur, meta bħalama ir-ruħ itteftef f'sija ta' dbatija. Nibża li ma jidwix ġewwa widnejja l-leħen tal-maħbub u ta' resħa li taqsam għadmi tnejn. Sa fuq ħaddejja tinfirex kissja ta' dmuħ kbir u kesħa. Alla maħbub,
Jekk tiskot int ġo fija, isseħħ taqliba ta' waħx sfiq u dmuħ. Dalma mill-qlil bħal dawk tal-jil xitwija tkeffen, b'tkas kbir, il-ġmil leqqin tar-ruħ. Xuftejk li ma jidrux, mimlija kliem, ejdhom mulej, ħanġarrab ħajr slim. Bħala patri Franġiskan, Maria Novella bil-fors kellu jkun spirituali u fil-fatt l-aħħar ġabra tiegħu li saret mod postumu jiġifieri wara il-mewt tiegħu minn sħabu, hija ddedikata lil dan il-motiv Franġiskan id-dem fuq il-Verna. Però kien ukoll bniedem umli immens li kellu difett meta kien jiġi biex jitħaddet, però dat difett bidlu f'espressjoni poetika, għamel minnu trionf elokwenti, poetiku, liriku. Inqisuh ukoll bħala wieħed mill-poeti moderni. Għaliex ma simplifikax il-pajsaġġ. Dak l-elementi naturali kollha li jsemmi fil-poeżija tiegħu fihom jaqbdu tensjoni kumpless ta' emozzjonijiet spiritwali li l-bniedem jagħmluh iktar spiritwalment ħaj. Jiġifieri jekk hemm xi ħaġa li Maria Novella kienet tkiddu imma fl-istess ħin taffaxxinaħ u tiġbdu kienet it-turment spiritwali li hu sarfu fl-oġġetti madwaru. U allura iktar mill-romantiku inqisuh modern minħabba dal-avvanz fuq natura sempliċement deskritta bħala tmiem fiha nnifisha. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Kunsill Malti għall-Arti u l-Kultura, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.